Fit-23 ta' Jannar se żżur Malta l-Kummissarju Ewropew għall-Koeżjoni u r-Riformi Elisa Ferreira. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet waqt it-tħabbira tar-rinnovament tal-binja ċentrali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi fil-Furjana b'investiment ta' 4 miljun euro. Chris Bonnet spjega li fadal l-aħħar ftit negozjati brabta mal-programmi operattivi tal-Fondi Ewropej għal perjodu bejn l-2021 u l-2027. U ħabbar li f'Jannar il-Kummissarju Ewropea Ferreira se tkun qed iżżur Malta brabta ma' żvilupp importanti meta pajjiżna se jibda jutilizza 2.2 biljun euro li rnexxielu jiġib lejn Malta il-Prim Ministru Robert Abela fl-2020. Iż-żjara tal-Kummissarju Ferreira hija rikonoxximent li x-xogħol tajjeb ħafna li jagħmel dan il-Gvern biex jagħlaq in-negozjati tal-fondi Ewropej għal fondi l-ġodda dawk tal-2020-2027 li minn Jannar li ġej issa nibdew nużawhom. Konna tajni għall-kelma li sa Diċembru se nagħlqu n-negozjati u rnexxielna nagħlquhom s'Ottubru. Allura anke meta tqis il-fatt li diġà nfaqna 80% tal-fondi li għandna għaddejjin bħalissa Malta qiegħda f'waħda mill-aqwa pożizzjonijiet u l-Kummissarju Ferreira ħasset wara stedina tagħna li wasal iż-żmien li tiġi lejn Malta biex tara x'qed nagħmlu dawn il-fondi u flimkien mal-Prim Ministru tagħmel il-launch tħabbar dak li se jkun il-viżjoni il-pjan għal Malta s-7 snin li ġejjin dawn il-fondi.